sew tal-arti għandna ħafna verjiet. Jenna nikber nixtieq artist. Għax pa żmien jiena nħuf noqgħod impindi d-dar. Jenna nikber nixtieq nixtieq artist. Għax nħobb l-arti u nħobb impendi ħafna. Jien irrid insir artist. Jiena nikber nixtieq insir mekkanik għax jien neġmu mill-karozzi, allura jogħġobni ix-xogħol. Nixtieq insir mekkanik għax inkun nista' ngħin in-nies jekk ikollhom xi problema fil-karozza biex insewwilhom.